Ma nagħmilx konfoffi. Hekk iddikjara d-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi meta mistoqsi jekk huwiex jerġa' jagħmel konfoffi kontra l-kap nazzjonalista Adrian Delija. Għall-ewwel Azzopardi infexx jidħak. Dr. Azzopardi, qed terġa' tmexxi konfoffa kontra Adrian Delija. X'qed titħaq, Dr. Azzopardi. Għax jeda da. Lil Jason Azzopardi staqsejnih ftit sigħat biss wara kien qiegħed f'ħanut tax-xorb ta' Sliema jiltaqa' ma' Bernard Grech, dak li qiegħed iħejji pjan u qed jiġi imputtat mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil li sfiduċjat lil Delija sabiex jikkontesta għall-kap jekk il-kunsilliera imorru għall-elezzjoni tal-kap. Ma' Bernard Grech dal-għodu kont qed tikkonfoffa kontra Adrian Delija kif ħajħodlu. Foffijena, u ma tarax. Ara tal-bankina warek. Ma tagħmilx konfoffi inti. Le. Hekk qed tgħidilhom it-tesserati li ma tagħmilx konfoffi. Ekku. Jason Azzopardi ilu mill-2017 jaħdem kontra Adrian Delija. Fi frar li għadda ħareġ bi 17 l-eroj, deputati li huma kontra il-kap nazzjonalista. Fl-aħħar 3 ġimgħat dawn id-deputati waslu sabiex sfiduċjaw lil Adrian Delija 3 darbiet fil-grupp parlamentari quddiem il-President tar-Repubblika u fl-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Id-deputati li sfiduċjaw lil kap riedu lil Terris Komodini Kakija, kap tal-Oppożizzjoni. Jason Azzopardi qal il Komodini Kakija għadu jappoġġja. Ma dix Terris Komodini Kakija ż-żimel tiegħek issa sar Bernard Grech? Of course, Terisi għal-għasla. Yes, of course. Intant warna l-ħamis wara laqgħa tal-Eżekuttiv partitarju deri ħepp għal Jason Azzopardi reġa' qal li se jtellaw il-qorti. Inti ktibt dil-ġimgħa fuq Facebook lil partitarju nazzjonalista li ma nafx inqalet kommozzjoni barra dar ċentrali qed niltaqgħu l-qorti. Of course. Jekk ħeppalija. Għala varja mill-istess partit, għandek il-gazz tagħmilha. Ma ħares tgħidu ċuħ jekk ikun hemm sur tal-liġi. Buonasera. Good night.